tajba Janis. Isek kont qed tilab qabel wasalt jien. Ħanara, urini biex qed tilab. Ara, hemmhekk qed tilab bil-leħħiet. Trid tkun taf għala din il-kelma miktuba b'kuluri differenti. Dak biex juruna is-sillabi, jiġifieri f'kemm tinqasam kelma. Sillabi jkollok skont kemm ikollok vokali. F'dan il-każ jaqara Janis. Għandna 3. Issa Janis, ejja ħanaqraw il-kliem li għandek fuq il-leħħiet. Meta ngħidu l-kelma, inti ċabċab skont kemm hemm sillabi. Hekk ara, mara. Fimt kif Janis? Tajjeb, mela ejja ħanibdew. Dar, ġeru, sapuna, prinjolata. Hawnhekk qed nara li fimt sew Janis. Tajjeb, mela issa nistgħu ngħaddu għall-logħba li jmiss. Jien ħanifforma sillaba billi nagħmel konsonanti u vokali ħdejn xulxin u inti jaqra. Ftemna? Tajjeb Janis, mela bdejna. A tiġi? Ma. Tajjeb. S-a tiġi? Sa. Tajjeb ukoll. D-a tiġi? Da. Proset. Issa jonqosna l-aħħar waħda. T-a tiġi? Ta. Tajjeb ħafna. Issa Janis, ħanaddu għall-aħħar attività. U b'din l-attività ħassaħħaħ dak li tallimt. Li ħanamlu, jien ħanirik kliem u int trid tgħidli x'inhu. Dan il-kliem ħajkun magħmul mill-littri li għadna kemm għamilna issa. Ftemna? Tajjeb ħafna. Mela bdejna. Ma. Da. Ta. Ara Janis, din naqra differenti. L-oħra kienet da. Kienet it-tnejn kienu bid-d. Din hija da ta. Waħda bid-d u l-oħra bit-t. Id-dada nużawha waqt xilok. Fil-waqt li id-data tindikalna il-ġurnata illi nkunu fiha jew liema ġurnata tax-xahar ninsabu. Ta' ma Janis huwa meta inti tkun tixtieq xi ħaġa u tittama illi dik ħatiġri. Ta' da ma d-am dam. Ma tantx tidher kuntenta di, isa ilha tistenna. Tajjeb Janis, allum għamilna biżżejjed, Insellimlek. Saħħa tfal!